Il-kap jiddefendih u deputati oħra jevitaw li jitkellmu dwaru. Hekk qed jiżviluppa l-iskandlu Tony Bezzina li mhux biss bad ħaddiema jagħmlu xogħol f'każin nazzjonalista, iżda qar minn hekk ġelhom jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Fost dawk li lanqas ridu jlisnu kelma dwar Tony Bezzina kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Ħseb li għandu jerfa' responsabilità Tony Bezzina quddiem id-deċiżjoni tal-qorti? Diġà kummentalkom Tony. Għandu jerfa' responsabilità? Diġà kummentalkom Tony Bezzina. U lakin skomdu l-Viċi Kap ma konniex sorpriżi li deputati oħra wkoll ma kellhom xejn xi jgħidu dwar seħibhom li dak kollu li ddefenda ruħu bih fl-aħħar snin ġabitulu fix-xejn il-qorti. Għandu jerfa' responsabilità Tony Bezzina quddiem il-konferma tal-qorti? Tajjeb. Jerfa' responsabilità nagħmellek mistoqsija. Għandu jerfa' responsabilità. Separa l-Partit Laburista x'għandu jerfa'. Tony Bezzina li qabad ħaddiema tal-gvern. X'deċiżjoni? Li sabet li qabad ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fil-Gażina Nazzjonali. Dwar dan il-każ fil-Partit Nazzjonalista qed tirrenja konfużjoni sħiħa. Simon Busuttil kien rabat il-ġejjieni ta' Tony Bezzina mad-deċiżjoni tal-qorti u issa l-qorti ma tatux raġun. Il-qorti għandha tiddeċidi imma li inti titfa' l-ħmieġ fuq ħaddieħor għod attenta. Każ ta' Tony Bezzina mhuwiex każ. Sinjorina, hu paċenzja, hu paċenzja, hu paċenzja. Dwar il-każ ta' Tony Bezzina diġà wieġibtek u għatlek titfax ħmieġ fuq in-nies. Fiċ-ċirkostanzi ħafna qed isostnu li Busuttil irid jieħu azzjoni u fost dawn hemm Herman Schiavone li bħal Bezzina huwa kandidat mill-5 distrett.